Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu qal lin-nies: meta taraw sħaba tiela mill-punent, malajr tgħidu li tkun ġejja x-xita u hekk jiġri, u meta jonfuħ ir-riħ isfel tgħidu li sħana se tagħmel u tagħmel tassew. U ċuħ boħra tafu taqraw wiċċ is-sema u wiċċ l-art ukoll, mela żmien ta' issa kif ma tafux tfissruh. U għala ma tiġġudikawx intom stess x'inhu s-sewwa. Jekk xi ħadd ikun sajtellak il-qorti intu sejjer miegħu quddiem il-maġistrat, ħabrek biex tirranġa miegħu kif tkunu għadkom fit-triq li ma jmurx ikaxkrek quddiem l-imħallef u l-imħallef jagħtik f'idejn l-esekutur tas-sentenza u dan imbagħad jitfak il-ħabs għax kif ngħidlek jien ma toħroġ minn hemm qabel ma tkun ħallas tal-inqas ħabba. Il-kelma tal-mulej. San Pawl kien kolonna ta' qdusija, imma qatt ma ppreżenta ruħu bħala qaddis. Il-kapitlu 7 tal-Ittra lir-Rumani huwa kapitlu famuż fejn San Pawl jagħmel rara ġenerali. Fejn San Pawl jesponi lilu nnifsu fid-dufija kollha tiegħu. Ma ħasibix darbtejn, fl-aħħar mill-aħħar kien qed jitkellem ma' komunità ġdida, komunità tar-Rumani, komunità żagħżugħa, komunità ta' pagani li konvertew għal Kristjaneżmu. Ma l-istess ippreżenta ruħu bħala midneb. Ippreżenta ruħu bħala wieħed illi fil-waqt li jixtieq jagħmel il-ġid, fil-waqt li jixtieq jimxi wara t-tajjeb, imma hemm liġi fih illi tmur kontrarju. Liġi ġo fih li tħajru jagħmel il-ħażin. Liġi li qiegħda fina l-koll. Il-koll kemm aħna għandna din l-esperjenza, nixtiequ l-koll nimxu wara l-mulej, imma mbagħad hemm il-liġi tar-rabja, hemm il-liġi tan-nuqqas ta' maħfra, hemm il-liġi tas-supervja, hemm il-liġi illi iġġani nisbiegħed mit-tajjeb. U San Pawl jagħmel mistoqsija: min se jeħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt li ninsab fih? Meta San Pawl kien qed juża din l-espressjoni, kien jaf x'qiegħed jgħid. Kien jitkellem mar-Rumani. U r-Rumani kellhom tortura kbira. Illi jekk jaqbdu l-assassin jorbtuh mal-ġisem mejjed li huwa jkun qatel u jħalluh jmut bil-mod il-mod. Marbut mal-ġisem maqtul minnu stess.
U San Pawl juża propju dan il-paragun min se jeħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt. Araw San Pawl kif kien qiegħed propju jesprimi il-biża' tiegħu, id-diffikultà tiegħu li jimxi wara l-mulej. Li timxi wara l-mulej mhix ħaġa faċli, hija ħaġa diffiċli. Nitħabat fuq li nitħabat, kien jgħid San Pawl. Biex nuża kelma Maltija li ma tantx użawha, kien jgħid nitqanżaħ biex nimxi warajh. Għaliex mhix faċli. Però ħafna drabi aħna nagħmluha faċli. Ħafna drabi aħna nibżgħu iżjed mis-saħta milli nibżgħu mid-dnub. Jekk jiena nkun fid-dnub, titli xejn nikkonfondi. Ma jekk nibża li għandi saħta, tatini rasi. Ftit jiġu għandna persuni jgħidulna, Fader, itlob lill-mulej ħalli jaqtani minn dan il-vizzju. Imma mal-kwantità li jiġu biex jgħidulna itlob għalija għax għandi saħta. Ma rridx ngħid li kollok saħta hija xi ħaġa ħafifa. Le. Ma rridx ngħid hija xi ħaġa li tieħu gost biha. Bl-ebda mod. Imma d-dnub huwa iżjed serju mis-saħta. Għax id-dnub huwa kanser intern. Fil-waqt illi s-saħta hija ferita minn barra. Ċertament, kull meta l-affarijiet jibdew jmorru daqsxejn żmerġ, mill-ewwel ngħidu għandi saħta għandi magħmul u jista' jkun. Minix niċħad li llum qegħdin ngħixu f'ambjent kattiv, f'ambjent ta' mibeda. Ma rridx niċħad illi l-għejra hija waħda mill-fatturi l-iżjed gravi tas-soċjetà tal-lum. U l-għejra ġibtuh għas-saħta. Din hi realtà. Però min-naħa l-oħra l-inqas nistgħu kull ħaġa kuntrarja li tiġina nattribwuha għas-saħta. Imbagħad jekk jiena naħseb li hemm saħta, hija ħaġa ħażina li nipprova inwaħħal f'dik jew fl-oħra. Inwaħħal fil-kunjata, inwaħħal foħt ir-raġel, inwaħħal fil-ġirien, għax meta qed inwaħħal f'xi ħadd, awtomatikament qed noħloq rabja ġofija, rabja lejn dik il-persuna. U dik ir-rabja twaqqafni milli naħfer, tiġini diffiċli ħafna biex naħfer, u sakemm ma jkunx hemm maħfra, jien nkun għaddi miftuħ għal kull saħta li jista' jkolli. Biex is-saħta tmur minn fuqi, jiena rrid naħfer lil min jisħitli. U dan mhux kliemi. U Ġesu li f'San Luqa fil-Kapsitta jgħidilna birku lil min jisħitkom. Teħduli ma dan kif jista' jkun imbierek
lil min jisħitni. Mhijiex ħaġa loġika. U meta noqdu naħsbu naraw kemm hija loġika. Għax il-mibeda tixbed mibeda. Ja kalamita. Jekk jinġo fija mill-mibeda, allura kull saħta se nixroba. Mi jekk jien nitatta bl-imħabba, allura l-vleġġa tas-saħta ma torqotnix. Tmur lura. Tifloq. Għalhekk Ġesu jgħidilna tatti bl-imħabba, itatta bl-imħabba, ħalli s-saħta ma tagħmellekx effett. Ma sakemm int hemm ġo fik mibeda lejn xi ħadd, nistgħu nagħmlu 1000 talba. Is-saħta hemm tibqa' għax int tkun miftuħa għaliha u bħal mekk tiġi tgħidli ix-xuttali l-ilma għax ix-xita imma t-tieqa tibqa' miftuħa. Nixxotta u x-xita jieħla. Nixxotta u l-ilma dieħel. Ma tinx tarf. Trid nagħlaq it-tieqa. Mekk nagħlaq it-tieqa allura iva. Eżistijaj, għanna l-lum qegħdin hawn sabiex ngħidu talba lill-mulej. Ħalli l-mulej jipproteġina. Għandna l-kol bżonn il-protezzjoni tagħna tiegħu. Għaliex issa qegħdin ngħixu f'ambjent kontaminat. Tista' timxi fit-triq u ma teħux il-pollution, ma tistax. Għax hekk l-arja hija maħmuġa, awtomatikament se nibla il-pollution. Wana qegħdin ngħixu f'ambjent polluted. Qegħdin ngħixu f'ambjent maħmuġ. U jekk dan l-ambjent u maħmuġ, irridu nkunu aħna li nipproteġu lilna nfusna. Kif nipproteġu lilna nfusna? Bit-talba mela le? Bit-talba ta' xezzien, kif se nagħmlu llum? Ma mbagħad bis-sagramenti. Jekk tiġi għandi biex nitolbok biex titlobni nitlob għalik għax għandek saħta, imma mbagħad ma tmurx qudies, imbagħad ma jimpurtakx mill-mibeda li hemm ġo fik u ma tkellimx il dik u l-oħra u l-ieħor, jien it-talba nagħmel hekk. U l-mulej jismagħha imma taqa' fl-imbut. Tibqa' nieżla. Ma ssibx ma xiex taqbad. U ma sagramenti illi jgħalqu toqba tal-imbut. U ma sagramenti illi mbagħad jipproteġu t-talba u jipproteġuna ħalli aħna ngħixu sereni u tranquilli. Illum ukoll ngħidu minn bħal San Pawl, min se jeħlisni minn dan il-ġisem tal-mewt, mit-tnub, mis-saħta, minn kull negattività li hemm ġo fija. U San Pawl jwieġeb huwa Ġesu Kristu bid-demm tiegħu. U għalhekk induru lejk illum u lejk. Induru lejk għax inti biss tista' tagħtina s-serħan. Inti biss mulej tista' tfejjaqna. Ħafna drabi mulej aħna miġbudin, attakkati lejn id-dnub, lejn il-pornografija, lejn is-sessualità libera, lejn il-mibeda, lejn ir-rabja, attakkati.
U ħadd ma jista' mulej jifridna jekk mhux hekk. Int biss tista' tħoll il-ktajjen, inti biss mulej tista' tgħinna ħalli aħna nsiru persuni kompletament liberi. Mulej jekk hemm saħta fuqna illum nitolbok. Eħlisna minn kull saħta, eħlisna minn kull magħmul. Ħalli hekk mulej aħna nerġgħu nsibu il-libertà tagħna. Għaldaqstant issa bil-wieqfa ejdu warajja. Naturalment din it-talba jgħiduha wkoll dawk kollha li qegħdin jisegwuna bil-Facebook. Mulej Ġesu, jiena f'ismek, bil-qawwa tad-demm tiegħek, għall-imħabba tal-Missier, bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, bl-interċezzjoni ta' Marija, ta' San Giuseppe, ta' San Michiel, tal-Papa Ġwan Pawli II, ma' qudiem Knisja Kattolika, jiena niġħad għal kull spiritu ħażin fija jew kontra tiegħi. Jiena niġħad għal kull rabta mal-okkult u satanizmu. Jiena niġħad għal kull rabta ma' fortune tellers u ma' magicians. Jiena niġħad għal kull rabta negativa mal-antenati tiegħi fl-arblu tar-razza. Jiena niġħad għal kull magħmul għajn ħażina, saħta, seħer, negattività fija jew kontra tiegħi, jew kontra l-familja, jew kontra ulidi, jew kontra iż-żwieġ tiegħi, jew kontra il-futur tiegħi, jew kontra is-saħħa fiżika tiegħi, jew kontra is-saħħa psikoloġika tiegħi, jew kontra il-mixja tiegħi tal-fidi, jew kontra id-dar u l-proprjetà tiegħi, jew kontra x-xogħol u l-attività tiegħi. Npoġġi li nnifsi f'idejk. Mulej Ġesu biex tkun int u int biss l-uniku sit ħelliet Salvatur u feddej tiegħi. Amen. Ejja fuqna issa Spiritu Qaddis inżel bil-qawwa kollha tiegħek fuqna u berikna.